Nhar is-Sibt li ġej bejn il-11 ta' filgħodu u l-11 ta' filgħaxija, il-Caritas settella maratona ta' ġbir ta' fondi fuq l-istazzjonijiet televiżivi ewlenin kollha inkluż One. Il-maratona għandha lan li tgħin fil-ħidma persuni fil-bżonn kawża tal-vizzji. Silvio Xiberras, wieħed mill-ħafna li rrikorrew għas-servizzi tajnuna profduti mill-Caritas, jgħid kif il-Caritas għalih kienet l-unika tama disponibbli meta l-bibin kollha tal-ħajja kienu qed jingħalqu f'wiċċu. U spiega li Samminetta Żajra kien ikun f'kumpanija ta' nies akbar minnu u minn hemm beda jiġi introdott għat-tipi differenti ta' droga eżistenti. Bdejt nbeb il-ħaxixa, bdejt noħol ecstasy, xina coke, kollox fil-parties. U żmien għaddej, imma kienet ħaġa tal-weekend biex niftehmu. Silvio kompla jgħid li jekk kif iżjed tard fetaħ negozju personali, beda jkollu aktar flus f'idejh u beda jirrikorri aktar spiss u frekwenti għall-kokaina. Hemm realizza li dan kien servizzju u bdew anka jidru ċerti sintomi fih tal-familja wkoll jindunaw b'dak li kien qed jiġri. Mis-sibt biss bdiet ġiet il-ġimgħa u s-sibt. Baġġiet nqbaddej il-ġimgħa s-sibt u l-ħadd u ġieli anke t-tnejn. Dan il-vizzju sar aktar u aktar b'saħħtu. Tant li Silvio jispjega kif hu kien jagħmel alarm iqum juhu droga u jkompli jorqod biex kif iqum filgħodu ikun f'qagħda tajba, mentri fil-verità ma kienx fi triq it-tajba. Fodwa minnhom għamel id-deċiżjoni għaqlija li jirrikorri għand il-Caritas u jibda l-kors bil-għan li jgħeleb dan il-vizzju. Spjega kif għalih il-Caritas kienet l-unika tama f'dan il-perjodu f'ħajtu. Meta nagħlqu li bibin kollha tal-Caritas sibtu miftuħ. Fl-aħħar tar-rakkont minn din l-esperjenza personali fejn b'suċċess għeleb lil dak li kien qed jisraqlu ħajtu, Silvio għamel appell biex il-poplu ikun ġenerus u jikkontribwixxi fil-maratona tas-sibt li ġej li għandha tema jimportani. Dan bilan li servizzi bħal marġivaw jgħinu lil bosta persuni oħrajn isibu saqajhom mill-ġdid fis-soċjetà.